Il-qorti ċaħdet it-talba ta' Darren De Bono li ried li jinħareġ mandat biex il-gvern ma jieħux azzjonijiet kontra tiegħu. Darren De Bono huwa implikat f'każ kbir ta' kontrabandu ta' fuel u fil-qorti mar jipprova jwaqqaf lill-gvern milli jieħu xi passi kontra tiegħu. Dan wara rapporti illi setgħu jinħarġu sanzjonijiet kontra tiegħu mill-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda. Il-każ De Bono fetħu kontra l-Prim Ministru u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin. Tul il-proċeduri kontra tiegħu permezz tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, il-Gvern Malti argumenta li jekk ġiet ippreżentata petizzjoni għal sanzjonijiet fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda hija xi ħaġa konfidenzjali. Kien spjegat ukoll li jekk jiġri hekk, il-Kunsill tas-Sigurtà jkollu l-poter li jaċċetta jew le din it-talba u l-Gvern Malti irid isegwi id-deċiżjoni. It-tnejn filgħodu il-qorti tat is-sentenza tagħha u fiha kienet ċara ħafna. Il-liġijiet ma jimponu ebda obbligu li qabel jittieħdu xi miżuri ikun hemm xi avviż. Fi kliem ieħor, jekk il-Gvern Malti jrid jieħu passi kontra Darren De Bono m'għandux għalfejn jafżah. U għalkemm jekk issir l-azzjoni kollha konsegwenzi u tista' tkun miġġielda, il-qorti żiedet illi din bl-ebda mod ma tista' titwaqqaf qabel biss tkun saret. Għalhekk Darren De Bono tilef il-każ. Fl-aħħar jiem kien hemm ukoll stqarrija konġunta bejn il-Gvern Malti u dak Amerikan, dan wara li De Bono tax jifhem illi seta' kien hemm nuqqas ta' fiduċja bejn iż-żewġ naħat. Biż-żewġ gvernijiet jinnotaw ir-relazzjonijiet mill-aktar b'saħħithom illi hemm bħalissa. Fuq kollox, il-Gvern Malti dejjem kien ċar u ddikjara Malta mhux se toqgħod lura milli tinforza l-liġijiet tagħha fl-interess tal-paċi u l-istabbiltà fir-Reġjun Mediterranju u f'postijiet oħra, qal ċaru tont il-Gvern Malti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.